Nirien li tard il-ġimgħa fil-għaxija ħakmu parti minn wiet fulija fiż-Żurrieq ġew ikkontrollati wara ħidma mill-membri tal-Protezzjoni Ċivili. In-nirien kienu mifruxa fuq medda ta' daqs ta' żewġ grounds tal-futbol ta' ħaxix niexef li kkawża grass fires. Il-Protezzjoni Ċivili ġiet informata bin-nirien għal ħabta l-11 ta' filgħaxija bi ftit tal-ħin wara tibda l-ħidma sakemm ġiet ikkontrollata s-sitwazzjoni kif spjega ma' TVM News id-direttur tad-Dipartiment Peter Paul Kolero. Marru diversi vetturi min-naħa tagħna sakemm kontenejna n-nar kif stajna. Ovvjament meta tkun nar fil-kampanja billej jkun iktar diffiċli biex inti tara minn fejn tista' tidħol u allura jkun daqs iktar diffiċli minn matul il-ġurnata. Is-Sur Kolero qal li matul il-lejl li wasal l-inċident l-elementi naturali tar-riħ u t-temperaturi għolja komplew jaggravaw in-nirien li żviluppaw fl-inħawi. Spjega li l-pompier rridu jqogħdu b'seba' għajnejn anke kif joperaw f'inċident bħal dan. Li tisir huwa naraw sa fejn ferex in-nirien u nippruvaw nantiċipaw fejn se jkun biex nwaqfuh ħalli nimmenmezzaw il-ħsara li ssir fil-kampanja. Fl-istess ħin wieħed irid joqgħod attent ukoll li ma jidħolx f'xi triq bil-vettura jew bil-pass u jinqabad stess fin-nirien u allura id-dlam ma tantx jgħin fiha. Il-ġimgħa wkoll il-Protezzjoni Ċivili ġiet imsejħa f'shipbuilding il-Marsa minħabba nirien li ħakmu bastiment ta' 50 pied. Lil minn dawn iż-żewġ inċidenti f'jum wieħed, is-Sur Kolero temm jappella sabiex wieħed joqgħod attent sabiex ma jkunx hu il-kawża ta' nirien bħal dawn. Hemm l-element uman, jiġifieri wieħed irid joqgħod attent kemm jista' jkun l-ewwel ħaġa li ma jitqabdux nirien. Għaliex jista' jaħrablek minn taħt idejk. It-tieni ħaġa affarijiet bħal sigaretti fejn wieħed jiddisponi minnhom. Li wieħed ma jħallix fl-ixken ta' ħġieġ fil-kampanja wkoll għax dawk jiservu jiġu bħala lenti. Is-Sur Kolero temm jgħid li minħabba t-temperaturi għoljin wieħed irid joqgħod attent anke jekk isuq fuq ħaxix niexef għaliex dan qal jista' jwassal għal nirien li jiġu kkawżati mill-karozza stess b'konsegwenzi mill-aktar koroħ.